riċentament kien hemm dan il-każ ta' patteġġjar ma' bniedem li spara 60 tir fuq il-korp jidirli, fuq il-membri tal-korp. Inti għandek uliedek li qegħdin fil-korp. Biex ta' dakinhar meta sar dak il-patteġġjar u dal-bniedem mingħata plidi, eċetera, eċetera. Fid-dar tagħkom x'ingħad? Fuq tibda mit-tfal tiegħi. Aħjar tgħid li dak kol każ kien każ fi żmien li kont hemm jien. Kien każ tisparaw fuq kollegi tiegħi, ħbieb tiegħi, membri tal-korp tiegħi, nikkonsidrhom ishom it-tfal tiegħi. Bil-forsi weġġa kbira. Taf xi ġifieri biex solvejnieh dak il-crime. Taf kemm ħriġ nara biex solvejnieh. Taf xi ġifieri tkun waqt in the line of duty u taqla 60 tir ġo fik. Can you imagine that? Please, imagine it for a moment, X'taħseb li nħassejt meta rajtek il-patteġġament? Xi gwadana, skużani, ma rridx naġġel. U forsi għamilt domanda li ħadd waqqani sa veru fid-dnub. X'ħadna mieħ dak il-patteġġament? Dak każ magħluq kien fl-opinjoni li tiegħi għaliex każ magħluq. Dak sibnilu bullet ġo fih tal-pulizija. Żgur ma kienx fil-ħadd, nafu li ma kienx fil-ħadd iktar. Ħlif lil wieħed li għaddej proċeduri wkoll miegħu. Jiġifieri xi gwadanjajna? X'ħass dak il-pulizija li kien involut propju hemmhekk li maru u faċċja sidru magħhom. Can you imagine in that taqla 60 tir ta' inti qiegħed wara karozza biex tifhimna ngħidlek kif kienet ix-xena. Dawn ħarġu minn ġod ċentru tal-HSBC, raw il-pulizija, jaqbdu jiftħu n-nar fuq il-pulizija. Il-pulizija toħu kaver wara l-karozza, fil-karozza nsibu 60 tir tagħhom ta'. Automatics kienu? Sorry? Automatics? Yes. Issa inti taħseb li dawn il-pulizija ħadu peċib dan il-patteġġjament. U mhux għan ngħid dawn il-pulizija msika li kienu involuti personali u jien li kont inħossni missierhom, anke in-nies tal-lum, il-pulizija tal-lum. Taħseb li dawn inċentivatom illum, taħseb illum għada pitadja fi kollok situazzjoni simili. Forsi mhux ħajkollok xi pulizija li dawn jikkonsidrawha li dawn ħajħafrulhom. Mhux hekk. Meta tieħa nitfa' ħamur naħli ħajti jiena. Mhux hekk. Jiena nemmen ma nistax nifhem hemm minni. Ir-raġunar wara għadni jien. Ma forsi jien qed naġġel, forsi jien ma nafx affarijiet kollha, però naftit minnhom tax kont involut. U dak jiena solvejtu dak il-każ u jiena investigajtu dak il-każ. Flimkien mal-kollegi tiegħi ma rridx nieħu l-ebda mertu. Kien każ għalija sfortunatament ma naħsibx li jiena tax jien għandi għax nafu sowdal. Jiena naħseb ma' ħafna membri tal-pubbliku dak il-każ ma m'hemmx sens. Le, naħseb ma' membri tal-pubbliku ma' mill-sens, pero mbagħad meta niġu għall-moral tal-korp tal-pulizija u ħafna iktar. Tkur il-pulizija għara, u t-tfani mux qed ngħidha jienta. L-istess POU tal-pulizija kritikatu u talbet anke r-reżenja tal-Avukat Ġenerali sepp l-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna jien. Jien qatt ma naf li l-pulizija titlob reżenja tal-Avukat Ġenerali. Kienet fil-pubbliku di. Taqbel ma dik it-talba. X'qed ngħid taqbel ma naqbilx, x'qed ngħid qatt ma kienet fl-istorja ta' pajjiżna li l-pulizija jitlob reżenja ta' Avukat Ġenerali ta'. Jien mdorri mal-Avukat Ġenerali, fit il-ħin kollu, l-ikbar ħabib tiegħi, is-soljef tiegħi, huwa l-persuna li tin il-pariri legali. Imma ġiena s-sitwazzjoni l-kontra, l-pulizija jien qed nitlob ir-reżenja tiegħu. Mela tlaqna.